Aktar minn 60 paġna ta' emails svelati fil-ġurnal Malta Today juru l-intħil dirett li kien hemm mill-eks Prim Ministru Laurence Gonzi, ministri fil-kabinett tiegħu u uffiċjali tal-Gvern biex jimlew il-waste serve bil-kostitwenti tagħhom. L-emails imorru lura bejn l-2009 u lejlit l-elezzjoni ġenerali tal-2013 u jikxfu iswed fuq l-abjad l-intħil dirett tal-eks ministri, deputati u kandidati nazzjonalisti u magħhom uffiċjali governattivi biex jagħtu impjieg mod dirett lil votanti nazzjonalisti fil-waste serve. L-emails juru biċ-ċar li ma kienet teżisti l-ebda distinzjoni bejn il-Gvern u l-Partit Nazzjonalista, b'deputati nazzjonalisti li llum jitkellmu ħafna dwar governanza tajba, meritokrazija u trasparenza, jużaw l-email personali tagħhom minflok tal-Gvern biex idaħħlu lin-nies tagħhom f'din l-aġenzija. Is-sensiela ta' emails li kisbet il-Gazzetta jibdew fl-2009 bis-segretarjat privat tal-eks Prim Ministru Gonzi jitlob lil kap eżekuttiv tal-waste serve biex jagħmel 4 intervisti lil 4 applikanti irrakkomandati. Din l-email issegwi sensiela twila ta' emails u korrispondenza oħra li tiżvela x-xibka li kienet teżisti bejn il-Ministri, id-Deputati Nazzjonalisti u uffiċjali governattivi fosthom l-eks Segretarju Permanenti Chris Chantar biex fil-waste serve jidħlu n-nies irrakkomandati. L-emails jikxfu bosta ismijiet ta' partitarji nazzjonalisti li spiċċaw il-waste serve wara intervent dirett ta' ministri u deputati nazzjonalisti. Saħansitra f'Ġunju tal-2010, is-Segretarjat tal-Ministru George Pulicino jibat lista bi 18 il-kandidat biex jiddaħlu jaħdmu fl-impjant ta' riċiklaġġ ta' Sant'Antnin. Il-Gazzetta qalet li mhux is-Segretarjat ta' Pulicino biss kien interessat f'dawn l-intervisti. F'Diċembru tal-2010, id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenakadami kiteb lil Ray Bezzina, uffiċjal ta' fiduċja ta' Pulicino, u talbu jinkludi kandidati oħra għal dawn l-impjiegi fil-waste serve. Beppe Fenakadami, illum chairman tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, dakinhar uża aktar minn email personali wieħed biex jagħmel it-talbit tiegħu. Ftit tal-ġranet ilu kont infurmajtni li l-waste serve kienet qed tfittex xi ħaddiema għal xi secretarial posts. Kiteb Fenakadami lil kap eżekuttiv ta' dak iż-żmien Vincent Magri. Kien hawn li talbu biex idaħħal lil waħda li skontu kellha l-kwalifiċi neċessarji għal dan l-impjieg. Dan ma kienx l-uniku email minn Fenakadami ta' persuni rrakkomandati minnu. F'emails oħrajn joħroġ ċar li l-Ministeru kienet iżomm lista bl-ismijiet ta' nies li kellhom jiddaħħlu l-waste serve. Saħansitra f'email minnhom Chris Chantar jgħid lil kap eżekuttiv Magri li Gonzi kien kellmu dwar wieħed mir-rakkomandati u talbu biex jgħinu. Dan minkejja li Magri kien ta' istruzzjonijiet biex ma jiddaħlux aktar nies. Saħansitra l-Ministri u l-uffiċjali governattivi spiċċaw jagħtu bejniethom dwar in-nies li kellhom jiddaħlu. F'email partikolari ħareġ li fil-waste serve iddaħlu nies f'impjieg li lanqas kellhom il-kwalifiċi għall-impjieg li nataw u bekk qabżu oħrajn li kienu ilhom ix-xhur jistennew fil-famuża lista ta' persuni rrakkomandati.